Hello tfal, għadsibt li l-ek nifsek tiddubita minn xi ħaġa jew xi ħadd. Kemmu sabiħ li ssib il xi ħadd miegħek u jagħtik serħan il-moħħ meta jkollok ħafna dubji u mistoqsijiet. Tumas ma jemminx li Ġesu huwa ħaj, huwa ddubita li Ġesu qam mill-mewt u der lill-Apostli. Emmen biss meta raħu stess u mess il-feriti f'idejhu f'ġenbu. Ġesu ma rrabjax ma' Tumas għax ma amminx u taħ ċans ieħor. U jibqa' jħobbna anke meta niddubitaw u jridna nitkellmu miegħu waqt it-talb dwar id-dubji tagħna. Il-prayer space li sar nagħmlu llum flimkien ma' dawk li jgħixu magħna jisimha Qalbu Fidu u għali għandna bżonn karta vojta daqs ta' A4, lapes, markers, kuluri u mqass. Ibda billi taħseb dwar meta kellek dubji dwar l-imħabba ta' Alla. Itwi l-karti A4 min-nofs. U poġġi jdejk fuqha. Ara li tpoġġi s-seba' l-kbir u l-werrej mat-tarf li huwa mitwi u għamel sinjal madwar il-pala ta' jdejk bil-lapes. Qasqas il-forma ta' jdejk waqt li żżomm il-karta mitwija min-nofs. Iftaħ il-karta. Dawn l-idejn se jfakruna f'idejn Ġesu. Fuq kull pala penġi qalb li tfakkarna fil-feriti ta' Ġesu. Issa tista' tikteb talba lil Ġesu biex jgħinek temmen li hu miegħek, anke meta tħossu ħafna l-bogħod minnek. Mulej, jiena naf li inti tħobbni u dejjem miegħi. Neħili kull dubju u solitudni li nista' nħoss meta nkun waħdi u għamel li l-imħabba u l-fidi tiegħi lejk tikber kuljum. Saħħa ħbieb sakemm nerġgħu niltaqgħu.